Organizzaturi ta' festivals li jsiru f'pajjiżna jistgħu jagħmlu użu minn servizz ġdid li se jibda joffri tim ta' professjonisti. Is-servizz imsejjaħ ċedbar twilet minn idea ta' Willingness Malta, tim ta' terapisti mmexxi mis-sesswologu Matthew Bartolo. Ħajkun hemm tinda ġo festival magħmul minn nies professjonisti u min qed jattendi l-festival għandu xi problema li jitkellem dak il-ħin, forsi ħabba lajja, ħabba saħħa mentali, mara hemmhekk u tkellem. Allura bar ġo festival fejn mort ħadd bela tema ħadd alkohol u tkellimt u kkalmajt nara. Għalkemm għal pajjiżna dan huwa kunċett ġdid, f'pajjiżi oħrajn din hija xi ħaġa li ilha ssir. Bartolo spjega kif is-servizz jingħata minn professjonisti li jvarjaw fis-setturi li jispeċjalizzaw fihom, minn counselors għal esperti fir-relazzjonijiet u l-familja. Taf li ħtiġi mill-uħ kikra kafe jew kikra te, naqri l-ma ħtikkalma u hemm professjonisti ta' ħaġa importanti hija li dan huma nies li huma mħarġa kemm imħarġa fuq effetti ta' drogi, fuq effetti ta' xogħol, fuq saħħa mentali, kif ikellmu n-nies u huma kollha professjonisti li jaħdmu f'dan il-qasam ukoll. Huwa fatt li kull ma jmur il-problemi relatati mas saħħa mentali qed jiżdiedu. Għaldaqstant festivals bħal dawn li jistgħu jżidu tensjoni f'ċirkostanzi bħal sħana u t-teħid tal-alkoħol huwa iżjed importanti li jekk dak li jkun ikollu problema jitkellem. Is-saħħa mentali jaf tigrava tkun iktar intensa għal dak il-momenti. Allura huwa tajjeb li jafu li hemm post fejn wieħed jista' jmur jiftaħ qalbu, mhux mhijiex terapija, huwa post fejn mort ġejt naqra ftijak biex mbagħad tkompli tuħu biex ma' sħabek. Is-sesswologu stqarr li l-idea ntlaqet tajjeb ħafna, speċjalment m'organizzaturi ta' festivals, kemm lokali u anki internazzjonali. Lilin mis-servizz fit-tinet it-tim ta' professjonisti ħadem ukoll fuq Survival Guide li jinsab disponibbli fuq is-sit www.willingness.com.mt. Gwida online għal min ġej Malta jew Maltin li jmorru l-festivals, speċjalment dawk bi problemi ta' saħħa mentali. Dan biex iħeġġiġhom biex fil-waqt li jiddevertu jieħdu ħsieb xulxin biex ħadd ma jħossu waħdu. Billi tbati minn kondizzjoni jew inkella minn saħħa mentali, xorta tista' tkompli l-ħajja. Il-ħajja tkompli tajjeb, aħna din hemmhekk biex nissapportjawk, imma inti xorta tista' toħroġ, tista' tiddeverti, tista' tisfen tmur festivals, dik hija l-idea tagħna, basta titkellem. L-ewwel żewġ festivals li se jsiru f'pajjiżna dan is-sajf u se jgawdu minn dan is-servizz huma Glitch fis-7 u 8 ta' Settembru u Babel bejn it-18 u l-24 ta' Settembru.